Wara snin twal ta' inattività dwar dan il-qasam, il-Gvern preżenti ippreżenta liġi li fil-fema tiegħi hija half-baked u mimlija għar minn hekk kunċetti illi ikexkxuk. L-abbozz kif ippreżentat minna huwa umiljanti għal ġenituri, umiljanti għall ulied, umiljanti għal professjonisti. Huwa b'dan il-mod li l-kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat fisser l-abbozz ta' liġi dwar il-prokreazzjoni medikament assistita l-IVF ippreżentat mill-Gvern. Joseph Muscat qal li bl-abbozz li jippreżenta l-Gvern biex wieħed isir ġenitur permezz tal-IVF irid japplika għal-liċenzja m'awtorità apposta. F'dan il-kuntest il-kap tal-Oppożizzjoni jiddeskriva din l-awtorità l-ġdida bħala mepa għat-twelid. Din naħa tal-Kamra ma tistax taqbel magħha hija l-introduzzjoni ta' pratikament mepa għat-twelid. Issa m'għandniex burokrazija biżżejjed min id-draftja din il-liġi ġietu l-idea sublimi li jkollna awtorità tal-ippjanar fil-qasam tat-twelid. Qal li m'għandix tkun awtorità li tiddeċiedi jekk koppja tikkwalifikax għall-IVF jew le, iżda l-ispeċjalist li jikkonsulta mal-koppja. Saħaq li huwa m'għandux fiduċja f'din l-awtorità għaliex tispiċċa awtorità li timxi skont x'ismek u lil min taf. Dwar l-ifriżar tal-embrjuni Joseph Muscat qal li hija tal-mistħija kif xi wħud qed jippruvaw jagħtu l-impressjoni li l-IVF huwa ekwivalenti għal abort. Sostna li fil-Parlament hawn kunsens li pajjiżna huwa kontra l-abort u għalhekk dan l-argument ma jreġix. Joseph Muscat qal li jinsab gburi li huwa liberali għaliex huwa liberament jesprimi dak li jemmen fih. U f'dan il-mument kompla l-kap tal-Oppożizzjoni li b'kuraġġ nuru kemm verament aħna Ewropej u mhux Ewropej fl-Ewropa iżda f'Malta. Dwar l-ammont ta' embrjuni li għandhom jiġu impjantati, Joseph Muscat qal li ma jistax jifhem kif l-abbozz l-ewwel qal li l-ammont se jkun ta' 2 iżda f'temp ta' ġimgħa dan in-numru tela 3. Min-naħa tiegħu gvern ġdid joffri l-aċċess għall-IVF b'xejn lil kulħadd. Gvern ġdid qed jgħid bl-iktar mod ċar illi ħajkun qed joffri l-possibilità tal-IVF lil koppji b'xejn. Joseph Muscat qal li l-Oppożizzjoni lesta tivvota favur dan l-abbozz iżda ser tressaq numru ta' emendi. Issuġġerixxa li d-diskussjoni tiġi elevata għal stadju ta' plenarja bid-diskussjoni tkun mifruxa fuq numru ta' seduti fil-jiem li ġejjin biex bekk il-pajjiż ikollu liġi li ma tumiljax la lil wild la lil ġenituri u lanqas lil professjonist.